il-Kunsil Malti għall-Arti u l-Kunsil Nazzjonali tal-Ktieb ilhom għal diversi snin jaħdmu fl-imkien. Iżda illum iddeċidejna nuffiċjalizzaw din il-ħidma biex il-kollaborazzjoni li tiġa teżisti inkomplu nsaħħuha billi inpartu l-inizjattivi tagħna, inpartu l-pariri u l-esperjenzi tagħna. Bekk inkunu qed naħdmu iżjed fil-qrib f'kollaborazzjoni ma' setturi differenti, dik tal-arti fejn jidħlu l-illustraturi u d-diżinjaturi u dik tal-industrija tal-pubblikazzjoni.